Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom kapitlu mill-avventuri tar-re Arturu, adattat għal Malti minn Mendi Tabone, illustrazzjonijiet ta' Peter Dennis. Kapitlu 1. Ix-xabla fil-blata. Lejla waħda waqt mal-tempata, Merlin is-saħħar xieħ u għaref telaq mill-kastell tar-re Uteru. Taħt il-mantel tiegħu kellu tarbija, liben uniku tar-re. Ir-re Uteru tal il-libnu lil Merlin biex jieħu ħsiebu u jaħbih mill-edewwa tiegħu. Uteru qatt aktar ma reġa' lill-libnu. Għaddew ħafna snin u r-re Uteru miet. Madwar l-Ingilterra l-kavallieri bdew jiġġieldu bejniethom fuq min minnhom kellu jilħaq re. Ħadd minn dawn ma kien jaf biben ir-re Uteru, imma Merlin kien jaf. Il-kavallieri kollha għandhom jinġabru Londra, ħabbar Merlin. Wieħed qal, min jaf x'ġara, u l-ieħor qal, min jaf. Meta waslu raw xi ħaġa stramba. Quddiem il-monasteru sabu blata kbira u ġo fiha kien hemm xabla. Merlin qara il-kliem fuq il-blata. Dak li jirnexxielu joħroġ ix-xabla mill-blata isir ir-re tal-Ingilterra. Wieħed il-kavallieri telgħu jittantaw xortihom. Imma ħadd minnhom ma rnexxielu mqari ċaqlaq ix-xabla. Ħadd minn dawn preżenti ma' re qal l-isqof. Norganizzaw ġostra bil-lanezz u min jirbaħ jilħaq re. X'għandru l-aħbar ħalli kulħadd ikun jaf. Ħudu ħsieb tgħidu lil kulħadd qal l-isqof. Filwaqt li nxterdet l-aħbar tal-ġostra, kibret ukoll madwar il-pajjiż kollu. Mijiet ta' kavallieri waslu Londra, flimkien mal-qraba tagħhom. Wieħed minn dawn il-kavallieri kien Sir Hector. Sir Hector ġie Londra flimkien ma' żewġ uliedu, Kay u Arturu. Kay kien għadu kif sar kavallier, imma Arturu kien għadu żgħir wisq, kellu biss 16-il sena. Sir Hector sab fejn iqattaw il-lejl, biżwit il-post fejn kienet se ssir il-ġostra. Kmieni l-għada filgħodu qamu u ħarġu. Kay kien eċitat ħafna. Din kienet l-ewwel darba li kien se jieħu sehem f'turnament ta' dan it-tip kontra kavallier ieħor. Ġara imma li ma setax jikkompeti għax ħalla x-xabla warajh. Insejt ix-xabla l-lukanda, għajjat Kay. Ħammur inġibielek, qallu Arturu filwaqt li telaq kemm seta' jiġri biż-żiemel. Imma l-lukanda kienet magħluqa, kulħadd kien mar jara t-turnament. Issa minn fejn se nsib xabla? Ħasseb Arturu waqt li lemaħ monasteru. Hekk kif ħares lejn il-bitħa lemaħ xabla mdefsa fi blata. Dik tajba, isa ma jieta ħadd, ħaseb Arturu. Malajr Arturu ġibet ix-xabla minn ġo l-blata u mar jiġri ħdej Kay. Arturu mar fuq Kay. Hawn ħa, qallu waqt li taħ ix-xabla. Kay baqa' jiċċassa lejn ix-xabla, arafa mill-ewwel. Il-laħwa, grazzi Arturu, qallu Kay. Imma lill-Arturu ma qallux. Minflok telaq jiġri biha ħdejn missieru. Pa, ħares, għajjat. Din hija l-istess xabla li kien hemm fil-blata. Mela allura jien ir-re tal-Ingilterra? Imma Sir Hector kien jaf il-verità u kien jaf li jibnu ma kienx ħareġ dik ix-xabla mill-blata. Tassew ibni, qallu u ħal iż-żewġ subien fejn il-monasteru. Arturu daħħal ix-xabla lura fil-blata. Sir Hector u Kay ippruvaw jaqilgħuha minn ġo l-blata, imma lanqas tħarket. Imbagħad kien imiss lil Arturu. Ix-xabla nqalet minn ġo l-blata. F'daqqa waħda Sir Hector u Kay niżlu għall-kubtejhom. Arturu tħawwad. Għalfejn inżiltu għall-kubtejkom? staqsa. Aqra t-tinqix fuq il-blata re, qallu Sir Hector. Meta kont tarbija, Merlin ġabek għandi biex nieħu ħsiebek, tenna Sir Hector. Issa rridu ngħidu lil kulħadd li inti r-re. Anke meta l-kavallieri kollha nġabru flimkien biex jippruvaw jaqilgħu ix-xabla minn ġo l-blata, xorta waħda Arturu biss irnexxielu joħroġha. Arturu huwa r-re, għajtet il-folla.
fil-waqt li niżlet għall-kub tiegħha. U hekk Arturu kien inkunurat re u waqqaf ir-renju tiegħu post jismu Camelot. Allum daqshekk, saħħa!